Il-primawla tal-Qorti Ċivili ċaħdet il-mandat ta' inibizzjoni mressaq minn BirdLife Malta fit-tentattiv tagħha li tipprevjeni l-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għall-gamiema. Is-sentenza ngħatat mill-imħallef Giovanni Grixti blaqda BirdLife tgħid tinsab iddiżappuntata b'din id-deċiżjoni. Il-mandat kien infetaħ wara li f'Marzu l-Kumitat Ornis kien irrakkomanda l-ftuħ tal-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għas-summin u l-gamiem fil-limiti nazzjonali stabbiliti. Il-Kumitat Ornis għandu s-saħħa li jagħti pariri lill-Ministru responsabbli mill-kaċċa, f'dal każ Clint Camilleri, dwar kwistjonijiet li jikkonċernaw il-konservazzjoni tal-asafar salvaġġi. Dawn jinkludi deċiżjonijiet dwar staġuni tal-kaċċa għall-asafar u l-awtorizzazzjoni ta' kwalunkwe deroga. Wara din id-deċiżjoni, BirdLife Malta kienet ħadet lill-Gvern il-qorti u fl-applikazzjoni tagħha resqet mandat ta' inibizzjoni li ma ħallix lill-Gvern joħroġ l-avviż legali li effettivament jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għall-gamiema, din għaliex il-gamiema hija speċi vulnerabbli. Fir-rikors BirdLife kienet qalet li s-sitwazzjoni dejjem sejra l-ar għaliex sena wara sena il-popolazzjoni tal-gamiema dejjem qiegħda tonqos. Dan fil-waqt li BirdLife saħqet li l-Gvern m'għandux pjan serju sabiex jindirizza din il-problema. Waqt l-għoti tas-sentenza li mħallef Giovanni Grixti qal li s-sitwazzjoni tal-gamiem biqgħet l-istess mis-sena li għaddiet, fejn hawnhekk sostna li ma kienx hemm tibdil fiċ-ċirkostanzi minn dawk li deċidiet il-qorti f'mandat simili li resqet naqda BirdLife is-sena li għaddiet. Is-sentenza tfisser li l-Ministru issa se joħroġ l-avviż legali u jiftaħ l-istaġun tal-kaċċa fir-rebbija għall-gamiema bil-Ministru aktar tard jgħid li mhux se jittollera abbużi. Il-kwota nazzjonali tal-gamiem hija ta' 1500 għall-kaċċaturi kollha.